Brabta mal-aħbar żvelata bi prominenza mis-sit awtorevoli politiko li tferxet ukoll fost il-medja lokali u internazzjonali kien hemm barax sieħa ta' kritika fil-konfront tad-double standards tal-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, inkluż minn diversi esperti li nnotaw b'mod speċifiku l-ipokrezija tagħha. Fost dawk li nnotaw dan kien hemm il-professur tal-Liġi Ewropea, Alberto Alemanno, li hu l-fundatur tal-organizzazzjoni The Good Lobby. Waqt li nnota nuqqas estetika minn min suppost jaf wisq aħjar u qal l-eċċezzjoni li għamlet għalija nifisha fir-regoli Metsola tfisser biss aċċess bla limiti għal poter, l-aktar valuta prezzjuża fi Brussell. Din mhijiex l-ewwel darba li l-professur innota nuqqasijiet grassi fit-tmexxija ta' Metsola. Hekk kif fil-passat kien qal li l-proposti li resqet Metsola wara l-iskandlu Qatargate kienu destinati li jfallu. F'post separatu kien qal li Metsola għandha tkun ta' eżempju fit-tmexxija tagħha. Iżda minkejja dan isegwa sensiela ta' deċiżjonijiet ħsiena li jagħmluha mhux denja għar li għandha. Il-professur Alemanno ma kienx l-unika persuna li kritikat dawn id-double standards ta' Metsola. Miegħu ngħaqad professur ieħor Jorgos Vassallos li hu riċerkatur politiku u qal li kif żewġ okkażjonijiet separati Metsola tkellmet dwar pożizzjoni tal-Parlament Ewropew li simili għal dik tal-industrija tal-vapuri li speċjalizza fiha żewġa, xhieda ta' konflitt ta' interess qawwi. Fost dawk li wkoll attakkaw l-aġir ta' Metsola kien hemm laqda EU Environmental Law, George Roussos u François Dallacon li hu ġurnalist awtorevoli u indipendenti.